Investiment fl-arti u l-kultura qed jgħin biex professjonisti kif ukoll organizzazzjonijiet tal-arti u kreattivi ikomplu javvanzaw fil-prodott li joffru. Huwa element li jżomm il-kreattività, il-kultura u l-innovazzjoni ħajja f'pajjiżna. Id-direttur artistiku tat-Teatru Salesian James Spiteri stqar li l-għajnuna li ngħatat lit-teatru mill-Cultural Partnership Agreement għen biex ikomplu jtejbu l-kontenut artistiku u l-governanza tagħhom. Wieħed mill-affarijiet li ddeċidejna 3 snin ilu huwa il-pass il qudiem huwa li nimpjegaw lin-nies ħalli nkomplu navvanzaw il qudiem fejn jidħol ix-xogħol li nagħmlu. U grazzi għas-CPA, grazzi għall-Kunsill Malti għall-Arti, aħna impjegajna nies tul is-snin illi jistgħu jgħinuna f'dak li nagħmlu. Is-Sur Spiteri qal li t-Teatru Salesian ibbenefika minn 60,000 euro fuq perjodu ta' 3 snin u llum qed isir xogħol li qabel ma setgħux jagħmlu. L-għajnuna ta' dawn in-nies nistgħu wkoll naħsbu fuq pjanijiet għal attivitajiet li mhumiex biss fil-konfini tal-volontarjat tal-ħin pereżempju li huwa available tan-nies tal-volontira, imma nistgħu nimirħu l-qudiem u nkunu teatru kif għandu jkun. Biżieda fir-riżorsi umani t-Teatru Salesian iffoka biex iżid il-livell ta' produzzjoni. Aħna fokajna aktar fuq il-viżjoni tagħna, fuq fejn nixtiequ naslu u fuq li jkollna bażi soda, pedament sod, illi mbagħad nistgħu nimirħu l-qudiem biex nagħmlu dak li xtaqna nagħmlu realtà. Marjan Kawki, id-Direttur tal-Fondi u l-Istrateġija fil-Kunsill Malti għall-Arti, qalet li 15 l-organizzazzjoni tal-arti u l-kultura ibbenefikaw bejniethom minn €1.5 miljun. Dawn il-programmi wkoll itejbu il-ħiliet u jingħataw il-ħiliet meħtieġa biex propju biex ikunu jistgħu jmexxu l-intrapriżi tagħhom u l-pjattaformi tagħhom. Fil-fatt aħna nofru servizzi ta' training u anke mentoring matul dan il-proċess. F'settur li l-isfidi huma kbar, programmi bħal Cultural Partnership Agreement iwassal biex ġew ikkummissjonati bosta produzzjonijiet, esebizzjonijiet u workshops li ħolqu opportunitajiet ta' xogħol temporanji lill-artisti, riċerkaturi u professjonisti kreattivi biex jiżviluppaw l-attivitajiet tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.